konfużjoni fl-imħuħ u ddaħħal il-biża'. Prim Ministru taħt pressjoni wara li spiċċa iżolat dwar l-abort, Robert Abela u l-partit tiegħu ikunu l-uniċi li interpretaw din il-liġi b'mod differenti. U issa minħabba l-pressjoni kbira minn diversi professjonisti, esperti, tobba, infermieri, għaqdiet u nies ġejjin minn kull qasam tas-soċjetà, Robert Abela spiċċa b'żewġ pożizzjonijiet differenti, fatt li qed joħloq aktar konfużjoni. L-erba' filgħodu bil-ġurnalisti qudiemu Robert Abela l-ewwel qal li lesti jiddiskuti. Aħna kommessi li nibqgħu għaddejjin f'diskussjonijiet biex jekk hemm xi ħaġa f'dan il-messaġġ tagħna illi mhijiex qed tinftiem nistgħu nibqgħu niċċaraw jekk hemm xi fine tuning illi għandu jsir fid-deċitura tal-liġi lesti li nikkonsidrawh ukoll. Iżda mbagħad indika li l-liġi kif għamilha hu hija l-aħjar draft. There's been a lot of criticism about loopholes within the law amendment. Are you open to changing the wording? It's not only coming from the opposition, this is from academics, and now even the MUMN want to speak to you about this. Il-loopholes jeżistu llum. Fil-fema tiegħi d-deċitura tal-liġi tipprovdi l-aħjar drafting kif inhi. Il-Prim Ministru intant ikkonferma li anke il-President ta' Malta huwa mħasseb din il-liġi tal-abort. Jekk fil-każ il-President jiddeċidi li ma jkunx li jiffirma, x'inhi l-pass li inti se tagħmel? S'issa għadna wasalna l-istadju tal-vot fil-Parlament, għadna għaddejjin fid-diskussjoni parlamentari, għaddejjin fit-tieni qari bħalissa. Mhux l-ewwel President, kellna diversi Presidenti li meta niġu biex nagħmlu ċertu emendi jkollhom ċertu riservi jew ċertu concerns, naturalment xogħolna sewwa li nindirizzaw dak kollu li huwa possibbli. Dak huwa possibbli, dak naħseb għad-domanda ħjar issaqsija lilu. Kien hawn li Robert Abela fetaħ attakk partiġjan fil-waqt li ħada kontra l-President Emeritu Mario Luis Colero Preca. Din hija l-istrateġija tal-oppożizzjoni li tipprova. Mhijiex Prim Ministru, ħaddaħħal l-abort pajjiżna inti b'dil-liġi. Oppożizzjoni illi jipprova jiggranfa mat-tib. Oppożizzjoni biss qed titkellem fuqha, qed titkellmu fuqha numru ta' akademiċi, kulħadd organizzazzjonijiet, imma x'min tweġibni Prim Ministru. Le qed inwieġbek, mhux qed inwieġbek kif tixtieq inti għax inti bil-fors. Differenti dik. Le differenti hekk. Il-kap tal-oppożizzjoni qed jipprova jagħti xi ftehim illi b'xi mod dan il-gvern qiegħed b'xi mod jikkontempla li mill-ventilatur jew mit-tieqa idaħħal l-abort. L-allegazzjoni eskludejta darba tnejn tlieta. Anke Mario Luis Colero Preca tgħidlek hekk. L-abbozz huwa wieħed ċar ħafna. Ma naqbilx ma dik il-pożizzjoni tagħha. U meta pressat mill-medja Abela wasal biex taħansitra waqqa dak li qalu diversi NGOs. Mandej li għaddak il-13 il-laqda. So l-ħarġu sqarrija u qalu li huma favur l-abort daw u qalu li hija l-introduzzjoni tal-abort. So kif tista' tgħid li mhix introduzzjoni tal-abort? Assolutament mhux introduzzjoni. Ekku, u ma stessa tgħidu Prim Ministru, mhux qiegħed ngħidu, ma stessa tgħiduha. Biex imbagħad spiċċa ħarab minn quddiem il-ġurnalisti. Prim Ministru xi ħadd tibqa' twebber sasek fuq l-abort, m'għandekx mandat elettorali biex iddaħħal din liġi, Prim Ministru. M'aħniex qed nikbu ma x'aħna biss qed ngħiduha Prim Ministru, ħafna organizzazzjoni qed ngħiduha. Il-Partit Laburista m'għandu ebda mandat elettorali biex idaħħal l-abort f'pajjiżna għax dan qatt ma kien fil-manifest qabel elezzjoni, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista qed iżomm pożizzjoni b'saħħitha kontra l-introduzzjoni tal-abort.